Dan il-gvern qed jaħdem biex jinċentiva u jippremja l-bżulija u mhux las. F'diskors politiku f'San Pawl il-Baħar, il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li l-gvern ma kienx obbligat li jagħti il-bonus mhux taxxabbli ta' 35 euro, però iddeċieda li xorta waħda jagħti din l-għajnuna mingħajr ma żied il-pis fuq il-privat. Tenna li bad ta' miżuri il-gvern irid ikompli jippremja u jinċentiva l-bżulija u mhux las u l-abbuż. Hawn in-nota li wasal għal widnieħ li Simon Busuttil flaqa f'lokalità fiċ-ċentru ta' Malta għalek. Kien qal isma' hawnhekk f'din lokalità rridu mmorru tajjeb bħala voti għaliex il-gvern qed ikun ibes fuq dawn l-affarijiet u qiegħed mhux qed iħalli l-abbużi fis-servizzi soċjali jiġru. U allura dawk in-nies jiġru warajhom għax dawk in-nies ħajkunu maħruqin għall-gvern u issa jiġu jivvutaw għall-Partit Nazzjonalista. Dwar l-infrastruttura, il-Prim Ministru tenna li mhuwiex sodisfatt bl-istat tat-toroq f'pajjiżna u nnota li hemm ħafna xogħol xi jsir. Innota li bħalissa hemm ix-xogħol fi triq il-kosta u li għadu ma bedix ix-xogħol fil-kappara sabiex ma jeħilx it-traffiku. Saħaq li huwa importanti li t-toroq mhux biss jitranġaw imma li jinżammu f'qagħda tajba permezz ta' manutenzjoni. Għaldaqstant qed ikunu eżaminati metodi biex bħal fl-enerġija u s-saħħa iż-żamma tat-toroq issir anke permezz tal-privat. Dwar is-saħħa tenna li bl-investiment permezz tal-ftehim ma' Barts, is-settur tas-saħħa se jara bidla oħra meħtieġa, pass biex tissolva l-problema tal-iffullar. Dan biex wara ħidma sewja fuq il-mediċini out of stock u l-listi ta' stennija, issa se jaħdem fuq din il-kwistjoni biex imbagħad jitfaħarstu fuq l-Isptar Monte Carmeli u l-faċilitajiet tas-saħħa mentali. Qasam stigmatiku li jeħtieġ l-investiment. Din il-problema ta' nuqqas ta' sodot qegħdin ngħidu mela ejja ninvestu mal-privat biex ikonna aktar spazju, biex ikonna aktar sodot. U s-sodot li jkollna żejda kapaċi imbijawhom lil barranin biex ngħidu hekk, inġibu barranin fostna, iħallsu u nagħtu aktar ċans biex is-sistema tas-saħħa tkun aktar sostenibbli. Problema, mażra, għamilni opportunità. Żied jgħid li l-Kunsill ta' San Pawl il-Baħar huwa wieħed diffiċli ħafna, imma jemmen li jekk jingħataw il-fiduċja, kandidati Laburisti se jkomplu jibnu fuq dak li kisbu fis-snin li għaddew. Aħna qegħdin nippruvaw illi bil-ftit tagħna b'dak li għamilna bil-kappell li għandna nsellmu lin-nies, ngħidulhom dak li għamilna, qed induru komunità ngħidu it-tajjeb li għamilna u nieħdu l-kritika wkoll tal-ħażin ta' dak li ma wettaqniex jew dak fejn għadna rridu wettqu aktar. U għalhekk nistedinkom biex tagħmlu bħal għax noħroġ nivvota f'din il-lokalità u fil-11 ta' April li ġej nivvotaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista biex nagħtu maġġoranza żgħira kemm żgħira lill-Partit Laburista lil dan il-moviment u nuru li verament Malta hija ottimista.